Il-Forzi Armati ta' Malta keċċiet soldat waqt li ħort naqqaslu il-grat li kien fih minn barra passi disciplinari kontra oħrajn. Dan brabta ma' serqa ta' 132 kg ta' kannabis li kienet miżmuma f'kontejner fil-beriks tal-Armata f'Ħalsafi fi frar li għadda u li skont inkjesta amministrattiva ordnata mill-Gvern instab li dawn naqsu mid-dmirijiet tagħhom. Fit-tweġiba għal mistoqsijiet ta' One News il-Forzi Armati qalet li ħadet azzjoni fil-konfront ta' 6 persuni wara li ntemm il-proċess ta' investigazzjoni interna. Jirriżulta li fil-konfront ta' dawn il-persuni hemm total ta' 55 akkuża li tagħhom kollha instabu ħatja. L-Armata qalet lil One News li l-proċeduri kontra is-6 persuni jinkludu total ta' 134 jum ta' xogħol li tnaqsulhom il-paga tagħhom waqt li nataw twissijiet uffiċjali lil dawk li se jibqgħu magħha. Minn barra hekk dawn ma jistgħux japplikaw għal ingaġġi uffiċjali b'terf ta' benefiċċji u anke bin-nuqqas tal-possibilità li jiġu promossi fil-futur. Fl-inkjesta amministrattiva li tmexxiet mill-imħallef irtirat Godfrey Valencia ħareġ li serqa saret għax is-sultat li suppost kien qassam mal-kamras tas-sigurtà flok għamel xogħlu qatt jara film fuq it-tablet għamel kwarta oħra ma' tfajla fuq il-mowbajl u anke sajjar. Brabta mal-każ tas-serqa attwalment għaddejjem proċeduri kontra 6 persuni ċivili li l-kol wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom.